Esperjenza oħra llum ftit differenti minn tas-soltu qegħdin hawnhekk fejn il-mitħna tax-Xarolla fiż-Żurrieq. Ħankunu qed naraw ftit x'joffri din il-binja u ħankunu wkoll qed inżuru filmati esklusivi minn ġo din il-binja. Ibqa' magħna. Hawnhekk dħalna f'din il-parti, l-ewwel parti tal-mitħna li jiġi l-ground floor biex niftehmu li kien jintuża bħala maħżen. ħajkonna l-kuratur li qed jieħu ħsieb din il-mitħna Albert li ħajtina wkoll xi informazzjoni dwar kemm hawnhekk u iktar il qudiem anke n-naħa ta' fuq. Ġifieri ibqgħu magħna vlog interessantissimu llum minn Raħal Tweridi Żurrieq. Mela hawnhekk ninsabu fil-mitħna tax-Xarolla. Dina l-mitħna qiegħda ġo Żurrieq u ilha mibnija kważi 300 sena, inbniet fl-1724. Issa hawnhekk qegħdin f'wieħed minn żewġ imħażen li għandha din il-mitħna. Hawnhekk kien jinġabar il-qamħ li kienu jaħsdu l-bdiewa ta' dawn in-naħat u kienu jġibu hawnhekk. Imma qabel iġibu hawnhekk kien hawn sit dil-mitħna li huwa t-taħħar sewwa dak li jidħel u meta jkun galbu biex jibda x-xogħol ikollu qisu bħal l-buxu li huwa dan ngħidulu l-bronja, infatti ġo Żurrieq għandna triq isimha triq il-bronja u jibda jdoqqa ħalli l-bdiewa jġibu il-materjal tal-qamħ hawnhekk u jibda x-xogħol. Issa hawnhekk qed nurikom il-mitħna kif inhi. Right, l-Ingliż ngħidulha cross section, okay? U aħna ninsabu bħalissa f'dil parti. Qed ngħidilkom li ninsabu f'dil parti għax hawnhekk il-ħnejjiet huma tal-ġebel u dak iż-żminijiet kienu jagħmlu l-ħnejjiet u jsafqu bil-xorok, right? Kif qed nittaraw hawnhekk inbiniet din is-sistema. Imbagħad 70 sena wara nħasset il-ħtieġa illi jibnu l-ewwel solar. U s-sistema hawnhekk inbidlet għala għax is-safqa ġew msafqin bil-travi tal-injam. Kienu jġibu travi ħoxnin minn barra minn Malta, jissafqu bihom u xorta kienu jagħmlu jissafqu bil-ġebel u mbagħad jagħmlu it-torba fuq. Mbagħad nibqgħu tielajn hawnhekk. Nibqgħu tielajn u niġu fil-parti fejn jitla il-qamħ. Il-qamħ jintefa' hawnhekk, right? U jibda x-xogħol biex isir minn qamħ jibda jsir għatqil. Hawnhekk għandna bil-nur biex ikun jaf minn ġewwa fejn ikun id-direzzjoni tar-riħ u fejn tkun id-direzzjoni tar-riħ idawwar l-mitħna. Mela ħanitilgħu dan it-taraċ hawnhekk Garigor. Ħankunu qegħdin ukoll nilħqu l-parti s-solar ta' fuq. Li kif spjegalna Albert dan inbena snin wara. Mela Albert, tgħidilna ftit informazzjoni fuq dan is-solar. Mela hawnhekk ninsabu fl-ewwel solar u bħalma qedtilkom inbena bit-travi tal-qastan. Daw il-travi huma tal-qastan li ġew barra minn Malta. U x-xorok baqgħu bl-istess sistema. Issa hawnhekk ħanidħlu kamra oħra li hija l-ċina. Hawnhekk hawn il-ċina fejn kienet tistajjallu bil-mara u hawnhekk għandna diversi spiritieri ngħidulu aħna biex li kienu jużaw dak iż-żmien dan. Il-kenu kien jintuża ħafna fi żmien il-gwerra
għax ma kellhom nuqqas ta' petrolju. U daw mbagħad ġejjin mill-gwerra l-għam. Waħda wara l-oħra minn bit-tlieta, minn b'waħda, minn bit-tnejn, rajt. Jena u koll niftakarhom daw ftit, jena nala 40, ġifiri niftakarhom ftit anka l-ommi ġol kċina, konna nollula l-ftila u nġemdu s-saqaf kollu. Hawnhekk kienaw jisu forn, imma biż-żmien imbagħad waqgħna s-saqaf u nkiser. Kienu jgħidu fuklar hawnhekk. Kienu sajru jitfall ħataf hawnhekk u hawnhekk kellu żewġ bokok fejn joqgħdu l-borom. Dawn huma kollha ta' dak iż-żminijiet illum daw qegħdin għall-istorja, rajt, u l-ispirit era tal-istim u dawn ngħidulhom tal-ftila. Daw tal-ftila. Rajt, u mbagħad għandna xi affarijiet oħra li kienu jintużaw. Din hija għaleb tal-ġbejna, antik, illum qed jiġu tal-plastik. Rajt, u din mitħna żgħira fejn kienu jitħnu xi ċiċri jew xi ħaġa oħra, u dik kienet is-sistema il-ħadida tal-mogħdija li kienu jużaw dak iż-żminijiet. Sewa, illum kollox bl-elettriku. Dawn huma xi partijiet xi borhom li kienu jintużaw dak iż-żmien. U peress li ma kienx hawn elettriku kienu jużaw il-lampa tal-petrolju. Sewa, kienu jużaw il-lampa tal-petrolju li hija dik. Hawnhekk għandna qafas tal-qasab fejn kienu jagħmlu ġbejniet u jħalluhom jixfu. Illum għandna nsibuhom dal-ġbejniet imma mhux is-sistema, ġbejniet nixfin u mbagħad jagħmluhom tal-bżar. Hawnhekk qegħdin fil-kamra matrimonjali, kamra tas-sodda, rajt. U hawnhekk qed insibu din is-sodda fejn kien jorqod il-mara u r-raġel tagħha, tagħhan u l-mara tiegħu. Qed insibu xi affarijiet li kienu jintużaw dak iż-żmien, rajt għal biex jinħasslu għal waqt u għal billej, rajt. U komodina biex jgħidu xi affarijiet personali. Hawnhekk insibu niċċa żgħira. Peress li aħna Kattoliċi, niċċa żgħira magħmula biex jagħmlu statwa ta' xi qaddis jew qaddisa. Dan sa ftit snin ilu, niftakarni meta konna żgħir, meta kien jiġi t-tabib iżżur il-pazjent kien qabel jitlaq jaħsel idejh bl-ilma kiesaħ jew bil-muskum, rajt, u kienu jlestulu dan biex it-tabib qabel imur jara pazjent ieħor jaħsel idejh u jmur jara pazjent ieħor. Din hawnhekk qegħdin naraw għannella li kienet tintuża ħafna minn nisa ta' xi 60 sena ilu. Kien hawn nisa dak iż-żmien kienu għadhom jużawha llum ma għadix tintuża li bħal xi folklor. Rajt, kienet tintlibes din biex imorru jew qudies biha jew għal xi festa. Rajt, kienu jużawha ħafna n-nisa di. Kienet isa parti mill-ilbies ta' dak iż-żmien. Dan huwa armarju fejn kienu jpoġġu xi affarijiet, pereżempju fis-sajf kienu jpoġġu l-lożor jew il-wejjex tax-xitwa, okej? U fix-xitwa kienu jolternaw jpoġġu l-affarijiet tas-sajf hawnhekk. Peress li l-bini huwa wiesa, kienu joħolqu qisha gwardarrobba żgħira. Rajt, għax dak iż-żminijiet ma kienx għada ġiet il-moda li jsiru gwardarrobbi bħalma għandna llum. Allura kienu jagħmlu ruħieta wiesgħin l-ewwel nett biex id-dar tibqa' sħuna fix-xitwa u fis-sajf ikun hawn il-frisk. Okej? U t-tieni nett ikollhom fejn jitfgħu l-affarijiet. Bħalma qegħdin taraw kull kamra fija t-twieqi għax dak iż-żminijiet 300 sena ilu ma kienx hawn
elettriku, allura biex jakkwistaw il-dawl kemm jista' jkun kienu jagħmlu ħafna twieqi biex ikun jista' jkollhom il-dawl ġol kmamar. Mela hawnhekk tlajna dil biċċa oħra tal-mitħna ħankunu qed noħorġu ftit fuq barra fuq is-saqaf qabel jiġifieri din l-istruttura li żomm il-makkinarju ħanaraw iktar il fuq. Araw ftit ukoll dan il-makkinarju tal-mitħna il-mażri li huma l-kontrapejs biex iżomm il-makkinarju kif ukoll dan it-torri li hawnhekk iżomm ukoll anke dawn il-panelli meta ovvjament dawn ikunu qed joperaw speċjalment. Tajjeb ngħidu li dawn il-panelli tkissru ftit ta' snin ilu kellhom jiġu wkoll restawrati u hawnhekk it-taħħan kellu biċċa xogħol naqriebsa għax irid iwaħħal id-drab il-kanvas u jitla letteralment hawnhekk mal-panelli biex ikun jista' iwaħħal waħda waħda. Araw ftit il-kobor immens ta' dan l-iskrun kif ukoll il-ventijiet li jżommu ir-riħ kontra r-riħ ovvjament dawn il-panels milli jinkisru waqt li jkunu qed joperaw. Mela nkunu qegħdin nitilgħu dil biċċa araw ftit ukoll hawnhekk dan il-modell ta' dat-taħħan u xi għadda li kien juża wkoll meta kienu jagħmlu ovvjament kellhom xogħol importantissimu dawn in-nies għax ovvjament il-qamħ rid jintaħan. Araw ftit, immaġinaw ftit ukoll il-veduti li kien hawn titqis hawnhekk kien kollu eleqi mad-dawra, U hawnhekk ħaniġu fil-parti fejn hawn il-qofol tal-mitħna. Mela hawnhekk ħantikom ftit spjegazzjoni ta' kif kien isir il-proċess ta' tħin tal-qamħ. Mela kien jintefa' il-qamħ minn hawnhekk minn ġoddelu, jinżel hawnhekk, di kellha għandha biċċa njama biex di peress li huwa kwadru jaħbad magħha, jinżel taħt il-ġebel, waħda minnhom ovvjament qed iddawwara ir-raddiena li hija fuq barra u mbagħad jindaħan u jinżel taħt ġo xkejjer. Hawn dawn l-ingranaġġi hawnhekk ara. U wkoll dawn il-ħadid ara li dawn jgħinu biex ovvjament l-istruttura kollha ta' fuq din kienet iddur sħiħa biex niftehmu u dawn kienu bħala lokk li dawn ovvjament iżommu l-istruttura milli ddur fuq naħa jew oħra. Araw ftit is-sena li imbena anke dan ix-xogħol fl-inja, tajjeb ngħidu li din il-mitħna imbniet fl-1924 u mbagħad fl-1992 ovvjament min-naħa tal-Kunsill Lokali ta' Żurriq din ġiet restawrata u qed taraw ukoll tax-xogħol komplet li sar hawnhekk biex ingħatat id-dera kif kienet oriġinarjament din il-mitħna. Tajjeb ngħidu li ħafna minn dawn il-partijiet huma replika ta' li kien hawn. Jekk forsi qed taraw ukoll il-parjol hemm fuq ara tarawh idur skont id-direzzjoni tar-riħ. Araw ukoll dawn il-blat enormi, dan tajjeb ngħidu li għandek hawnhekk żewġ blatiet. Minn din il-parti importanti tal-mitħna fejn qed naraw dal-makkinarju kollu li kien jitħan il-qamħ li minnu kien joħroġ diversi prodotti, ħankun qegħdin ninżlu isfel issa biex naslu għall-eluq tal-vlog tagħna. Nispera li qed toġobkom, inħeġġitkom biex tagħmlu subscribe, like u anke kummenti hawnhekk jekk għandkom forsi iktar informazzjoni jew ġieli żortu din il-mitħna. Jiena meta kont iżgħar żorta kemm il-darba hawnhekk għax anke kont għamilt proġett tal-iskola li għandi fil-fatt għandi mitħna żgħira replika ta' hawnhekk.
Naraw dan il-garibor kif kienu jibnu din tajjeb ngħidu li kif qalenna Albert ħatalaq 300 sena u hawnhekk ara għandek xin ikun jintafa' mid-delu jinżel hemmhekk biex jidħol fl-iskejjer biex ikun jista' ovvjament imbagħad jiġi maħdum skont il-bżonn li jkun hemm. Araw ukoll dan il-blat li għedtilkom għat-tont li waħda kienet tkun fissa u l-oħra iddur biex titħan il-qamr. Ħankomplu qegħdin niżlin il-parti tisfel issa biex inkunu wkoll qed nagħlqu dan il-vlog hawnhekk. Nispera li sibtuh interessanti. Mela dawk il-filmati ġejna fit-tmiem dan il-vlog mill-mitħna tax-Xarolla li tinsab kif qedtilkom ġewwa Żurrieq. Nispera li jogħġobkom u kien ta' informazzjoni wkoll għalikom. Ibqgħu magħna x'għandna ħafna materjal ġdid x'noħorġu fil-ġimgħat li ġejjin. Għalli jmiss. Bye bye.